Inselmilkom. Illum it-2 ta' Ġunju infakru lil Marija, Omm u Xbija tal-Knisja. Nilqakom għall-Qudiesa Rużarju mmexxija minn Dun Xona Bela li ġie ordinat saċerdot proprju ftit tal-ġimgħat ilu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Illum niċċelebraw it-tifkira ta' Marija, Omm u Xbija tal-Knisja. Hekk minkejja din il-festa daħlet fi snin riċenti l-Papa Franġisku introduċja din il-festa fil-kalendarju tal-Knisja. Il-qima lejn Marija bħala Omm tal-Knisja għandha għeruq ukoll antiki fi tradizzjoni kattolika. Ejjew illum ukoll nitolbu l-interċessjoni ta' din l-Omm biex tidħol għalina, biex ħajjitna u l-ħajja ta' kull komunità jirriflettu din l-Omm Marija bħala l-Omm tal-Knisja, l-mudell tagħna. Ħuti jew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għadni btħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. O Alla, missier il-ħniena ibnek il-waħdini fuq is-salib tagħna lill-Omm u l-Verġni mqazza Marija bħala Ommna. Għamel nitolbuk li bil-għajnuna tal-imħabba tagħha il-Knisja tiegħek hiju tifraħ bil-qdusija ta' wlieda tiġbor dejjem fi ħdana l-familji kollha tal-ġnus. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien, wara li Adam kiel mis-siġra, il-mulej Alla sejjaħlu u staqsih, fejn int? U dak wieġeb. Smajt ħossok fil-ġnien u bżajt għax jien arwin u nħbejt. U staqsih, min qallek li jien tarwin? Jaqgħu kilt mis-siġra li jien ordnajtlek biex ma tikolx minnha? U wieġeb Adam, il-mara li inti tajtni miegħi itatni mis-siġra u jiena kilt. U l-mulej Alla qal lill-mara, x'inhu dan li għamilt? U l-mara wieġbet, is-serb qarraq bija u jiena kilt. U l-mulej Alla qal lis-serb, talli għamilt dan misħut int fost il-bejjem kollha u fost l-annimali selvaġġi. Għal zaqqek titkaxkar u trab tal-art tikol il-jiem kollha ta' ħajtek. U jien inqajjem mibeda bejnek u bejn il-mara, bejn in-nisel tiegħek u n-nisel tagħha. U jisħaqlek rasek u int tisħaqlu qarqubu. U Adam semma lil martu Eva għax kienet omm il-ħajjin kollha. Il-kelma tal-mulej.
irroddu ħajr lill-Alla. Ħwejjeġ sbieħ jingħadu dwarek u belt ta' Alla. Ħwejjeġ sbieħ jingħadu dwarek u belt ta' Alla. Il-mulej bena l-Sion fuq l-oljiet imqazzam u iħobb il-bibien tagħha aktar mill-lamajjar kollha ta' Ġakob. Ħwejjeġ sbieħ jingħadu dwarek u belt ta' Alla. U belt ta' Alla, ħwejjeġ sbieħ u jgħid fuqek u dwar Sion jingħad il-koll il-wieħed u l-ieħor twildu fija u Alla lol il-nifsu iwattaqa f'posta. Ħwejjeġ sbieħ jingħadu dwarek u belt ta' Alla. Jikteb il-mulej fil-ktieb tal-popli, dan twilet hemm u jannu huma u jisfnu daw kollha li jagħmru fik. Ħwejjeġ sbieħ jingħadu dwarek u belt ta' Alla. U Verġni Ħinja li nissilt lill-mulej u minn birka tal-Knisja li tqawwi fina l-Ispirtu ta' ibnek tiegħek Ġesu Kristu. Il-mulej magħkom U miegħek ukoll. qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien kien hemm wieqfa ħdejn is-salib ta' Ġesu, ommu, oħt ommu, Marija ta' Kleofa u Marija ta' Magdala. Mela kif Ġesu lemaħ lill-ommu u lid-dixxiplu li kien iħobb wieqa' f'idejha, qal lill-ommu, Mara, hawn hu ibnek. Imbagħad qal lid-dixxiplu, hawn hi ommok. U minn dak il-ħin id-dixxiplu ħadha għandu. Wara dan Ġesu billi issa kien jaf li kollox kien mitmum biex isseħħ l-Iskrittura qal għandi l-aċċ. Kien hemm biqja mimlija bil-ħall, huma xarbu sponża bil-ħall waħluha ma' qasba tal-isopu u resqu ilu lejn ħalqu. Kif Ġesu ħall qal kollox hu mitmum. Imbagħad mejjer raqsu u rat ruħu. Billi kien jum it-tħejjija tal-għid, il-Lut ma ridux li f'jum is-Sibt li tsma jibqgħu fuq is-salib, għax dak is-Sibt kien jum solenni għalihom. Talbu mela lil Pilatu biex jiksrulhom riġlejhom u jneħħu l-itzma. Għalhekk ġew is-soldati u kissru riġlejn tal-ewwel u tat-tieni wieħed li kienu msalbin miegħu. Iżda meta waslu għal Ġesu, billi raw li kien ġa mejjed, ma kisrulux riġlejh. Madankollu, wieħed mis-soldati nifidlu ġenbu blanza u minnu fih ħareġ demm u ilma. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Fil-waqt li l-bieraħ iċċelebrajna dan id-don kbir u d-difensur li jagħtina l-mulej, l-Ispirtu Qaddis tiegħu, illum għandna lil Ġesu li qed jagħtina lill-ommu. Il-ommu Marija bħala omna l-koll. L-om ta' dawk kollha li jemmnu. U allura nistgħu nsejħula om tal-Knisja. Għandna lil din il-mara Marija li hija mudell eċċezzjonali tal-fidi għal kull wieħed u waħda minnha. Kienet tfajla ludija sempliċi li żgur ma kienx qed tistenna li Alla ser ikollu dan il-pjan kbir għaliha. Il-pjan li ssir fuq kollox l-om tal-feddej. U Marija tilqa' dan il-pjan u minn dak il-mument hi tikkonċentra l-ħarsa tagħha biss fuq Ġesu, fuq dan il-pjan li Alla kellu għaliha. U Marija allura kif eċita din il-ħajja tal-fidi tagħha? Eċita b'mod normali fis-sempliċità tal-elf ħsieb li jista' jkollha kull om, tal-elf preokkupazzjoni li kull om jista' jkollha, imma dejjem kienet hemm. Dejjem kienet hemm takkumpanja lil bina Ġesu f'kull moment tal-ħajja tiegħu. Mit-twelid sa fuq il-Kalvarju, l-aktar momenti diffiċli. Anki fil-momenti fejn Marija ma femitx
nieħdu it-tiċ ta' Kana li minkejja Marija ma fehmitx u mbagħad tasal biex tgħid mingħajr tlaqliq fuq kollox għamlu dak li jgħidilkom hu. Marija hija allura l-ewwel dixxiplu perfett Ġesu. U dan baqgħet tagħmlu sal-aħħar. U Marija fis-sija tas-salib kif smajna llum fil-Vanġelu, il-maternità ta' Marija twesset għall-umanità kollha biex tħaddam magħha lil kull wieħed u lil kull waħda minnha. Il-ħajja tagħna biex hi twassalna verament għand bina Ġesu. U Marija titiġibilna u twassilna d-don kbir li hu Ġesu. U miegħu twassilna l-imħabba u l-ferħ li jtina hu. U l-istess il-Knisja bħal Marija. Għax il-Knisja mhix xi negozju, l-Knisja mhix xi aġenzija umanitarja kif iħobb jgħid tant tajjeb il-Papa Franġisku, imma l-Knisja hi mibgħuta biex twassal lil Kristu u l-Vanġelu tiegħu għand kulħadd. Ma twassalx lilha nfisha, imma l-Knisja trid tkun bħal Marija meta marret għand Eliżabetta, Marija li tieħu lil Ġesu. Din il-missjoni tal-Knisja. Il-Knisja li fuq kollox hija aħna. Jekk inħarsu lejn Marija llum, Marija hija mudell ta' kif aħna nistgħu nfasslu il-pjan tal-ħajja tagħna bl-umiltà tagħha, fir-rabta sħiħa ma' bina Ġesu, fl-ubbidjenza, fl-imħabba kbira li kellha lejn il-kelma ta' Alla. U kemm sabiħa allura din ir-realtà li tallimna Marija llum, li nkunu dejjem maqudin ma' Ġesu. U allura tajjeb nistaqsu lilna nfusna aħna nduru lejn l-iben tagħha Ġesu meta jkollna lawċ, meta jkollna mumenti diffiċli biss jew inkella nipprova nagħmel ħilti biex jiena ikolli relazzjoni ma' Ġesu, li nipprova nibni din ir-relazzjoni tiegħi miegħu minn ġurnata għall-oħra. Ejjew nitolbu lil Marija biex kontinwament għajna nagħmlu dan, illi akkumpanjat lid-dixxipli fil-mumenti ta' biża' meta Ġesu tela s-sema kienet hemm, kienet magħhom fit-talb. Allura Marija kienet mill-bidunet mal-Knisja. I mill-bidunet kienet takkumpanja lill-Knisja. U kif ġara fil-bidu, hekk baqa' jiġri matul is-sekli u hekk għadu jiġri llum. Marija li takkumpanjana u tidħol għalina quddiem bina Ġesu. Ejjew nħallu l-fidi tagħna f'bina iddawwalna u ma naħsbux li hija l-bogħod minnha. U f'mumenti ta' diffikultà, f'mumenti fejn aħna naqtaw qalbna, inħarsu lejha bħala l-mudell tal-fidi tagħna u nistkennu taħt il-ħarsa tagħha. Nissieħbu llum mal-Verġni Mqazza Marija hiju titlob mal-Apostli fiċ-ċenaklu nitolbu lil Alla jibgħat l-Ispirtu tiegħu fil-Knisja ħajmexxiha, iqaddisha u jwettaqha fis-sewwa kollu. Ismana nitolbuk mulej. Għamel mulej lill-Knisja tiegħek taħt il-ħarsien tal-Verġni Marija Omm il-Knisja tikber minn jum għal ieħor fil-għaqda ta' wlieda. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Dawwa l-fema tal-insara kollha biex il-mixja tagħhom f'din id-dinja iħarsu dejjem lejn Marija, ħajarfu jimxu sewwa wara Kristu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Sieħeb fil-glorja ta' dejjem lil qaddejja tiegħek li għaddew għal ħajja ta' dejjem, li tul ħajjithom dejjem qiemu lil Verġni Marija bħala xempju mill-isbaħ tal-ħajja tagħhom bħala ansara. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ejjew issa nagħmlu wkoll it-talba personali tagħna fis-skiet. U nresqulek dawn it-talbiet tagħna permezz Tomna Marija, slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nofru dan it-talb bi Kristu Sidna. Amen.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa l-mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerta tagħna u jbdilhom fil-misteru tas-salvazzjoni biex bil-qawwa tiegħu u bl-imħabba ta' Marija u mill-Knisja nitħeġġu biex jistħoqilna nissieħbu dejjem aktar magħha fl-opra tal-fidwa. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa xieraq tas-sew tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħaj. Mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Int ħarist lill-Verġni Mqazza Marija minn kull teba ta' dnub tan-nisel, żejjinta bil-milja tal-grazzja tiegħek u ħejjejta biex ikun jixirqilha tkun omm ibnek. Fiha wrejt il-bidu tal-Knisja, l-arusa tiegħu, sabiħa, bla tikmix u bla teba. Il-Verġni l-aktar safja kellha ġġib fid-dinja lil ibnek, il-ħaruf bla ħtija li jneħħi d-nubiet tagħna. Inti ħtarta fost kulħadd biex tkun l-avukata tagħna quddiemek u tajta lill-poplu tiegħek bħala xempju ta' qdusija. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u fferħ kbir infaħruk u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għola ta' smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għola ta' smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħal ħobs ratt il-ħajr qasam tal id-dixxiplu tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax ogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek, ħenna lina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u mal-Alla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek. Sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li benta Alla s-salvazzjoni tagħna.
missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għad jaslimu l-għaqda li inti trid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina, ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina, ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf tal-Alla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li tqarbilna mulej bir-ran tal-fidwa u tal-ħajja, fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex il-Knisja tiegħek bil-għajnuna ta' Marija Verġini Om tgħallem il-bxara tajba lil ġnus kollha u timla l-art bil-qawwa tal-Ispirtu Santu bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Berikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben
u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej Irroddu ħar l-Alla. Wasanna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. Min jixtieq jakkwista kopja tal-pubblikazzjoni uffiċjali li tfakkar il-vjaġġ apostoliku tal-Papa Franġisku f'Malta jista' jċempel fuq 25699100 jew jordnaħ online fuq store.newsbook.com.mt. Grazzi u nsalmilkom. L-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' talb tagħna ħlesenna u jqaf magħna. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima urina l-inti omna li kisma' talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u li ikun l-Iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġanna l-erwieħ kollha speċjalment dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkontemplaw fl-ewwel misterju tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar li rsitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna d-dubietna bħalma naħfru l-menuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima urina l-inti omna li kisma' talb tagħna, Ġesu li twiet għalina u li tkun l-Iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna dnubietna ħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek.
Nikkontemplaw fit-tieni misteru meta Sittna Marija marret iżżur lill-qariba tagħha Santa Eliżabetta. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. ħobsna ta' kuljum atina llum, għafirna d-dubietna bħalma naħfru l-menuħa tjalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Glorja l-Missier li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marja Santissima urina li inti jomna għalik isma tal-btana, Ġesu li twilet għalina u li tkun ibentijek bħalna. O Ġesu tijie jaħfrinna d-nubietna ħlisna minn nar tal-infern, ħolġenna darwih kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkontemplaw fit-tielet misteru meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-ar ta' Betlem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, għafirna d-dobietna bħalma naħfru l-menuħa tjalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull dinja ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marja Santissima Orina li inti jomna li kismat talbtana Ġesu li twilet għalina li tkuni bentijek bħalna. O Ġesu tijie għafrinna dnubietna ħalisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erbih kolla speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tijek. Nikkontemplaw fir-raba' misteru meta Sitna Marija u San Giuseppe ippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina l-lum, għafrina d-dubietna bħalma naħfru l-minuħa għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda l-isna mid-denja, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Glorja l-Missier li benu l-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marja Santissima Orina li inti jomna li kismat talbtana, Ġesu li twilet għalina u li tikun li bentijek bħalna. O Ġesu tijie jaħfrinna d-nubiet neħlisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erbih kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Kontemplaw fil-ħames misteru meta Sidna Marija u San Giuseppe tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina l-lum, għafrina d-dubietna bħalma naħfru l-minuħa għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Alla, tlob għalina medinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina medinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina medinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier li benu l-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Sultana, tal-ħniena, ħajja ħlewa u ta' matana. Slim għalik li l-ek inajtu għalli xaħna t-turufnati u li teva. Li l-ek nitnidu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wit ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawar lejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħniena. U rina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek o ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidha fl-ard. Ħobża ta' kuljum atina llum, aħfirna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħa tjalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħrisna mid-denja. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina medinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier li benu l-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem Id-daw ta' dejjem jidrilhom. jistrieħu fil-paċi. Amen. Mulej ħniena, Mulej ħniena, Kristu ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, mulej ħniena, Kristu smana, Kristu smana, Kristu il-qatt tal-btana, Kristu l-qatt tal-btana, Missier Etern Alla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħniena, itlob għalina, Om tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġib, itlob għalina, Om tal-pariri tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok aqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħniena, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, birdu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri tal-lavorju, itlob għalina, dar tad-deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewkba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-midinbin, itlob għalina, fareċ tal-migranti, itlob għalina, faraċ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-rożarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, aħfrirna nitolbuk mulej, ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddishom Alla, biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla, nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlisin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa.
int laqwa fost il-qtajjer tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu fik Marija qedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Allalina. Nitolbu. O Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-demm għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek l-kbirhom Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbierek it-tluq glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni Wom, imbierek San Ġusepp Parus Kastissimu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.